Parti kustom, insellimlek, insellimlek ila u koll idejon, sellim il-telespettaturi li għedin nisegwu, bħalissa il-program The Celebrity Night. Kif ta' mill-lom li teħi ġiġaħat negattiv dejk, għatin jimlik bċeba problem? Meta jkun hemm persuna li jkun negattiv, tant nisimgħu ħafna affarijiet, vera, nuda se. Armi għal-barra. Barriċ enerġija negattiva fuq. U taħdem. Naħseb li taħdem, jina kemm jista' jkun nipprova li nkun pożittiv bħala persuna. Imma u ifimni, tanti konna affarijiet ejgħu naraw lejla affarijiet sbieħ li konna matul il-ġurata kollha ġifieri minn filgħodu sa filgħaxija. L-2014 propju din is-sena ġabet ħafna bidliet f'ħajtek. Kienu bidliet ippjanati imma jew bidliet illi seħħew mingħajr ma kont qed tistennihom. Fimni, kien hemm naħseb ħafna bidliet li ma kontx qed nistennihom. Xi kultant tajt li tibda tippjana l-ħafna affarijiet u dak li tippjana lihom ma jiġux. Imma kelli naħseb il-bidliet li ġara f'ħajti bdew mis-sena li għaddiet 2013 u baqgħu għaddejjin fis-sena 2014. Ma kontx qed nistennihom, ma bad tla darba ġew. Trid tkun preparat għalihom. Qiegħed nitkellmu fuq dawn il-bidliet, il-bidla mhix tax-xogħol tiegħek, inti filli kważi kważi kont tagħmel tqatta' ħafna sigħat ukoll minn ħajtek ukoll fil-medja lum il-ġurnata mort tal-xogħol klerikali wkoll. Inti li qatt ma kont forsi imdorri li trid tagħmel dawk is-sigħat kollha ġew uffiċċju ukoll taffaċċa n-nies li ġejjin wieħed wara l-ieħor. Kienet bidla għalik hekk sinifikanti f'ħajtek. Kienet bidla għalija li wkoll immaturatni ħafna. Kif qed tgħid tajjeb inti nagħmel 16-il sena li kont fuq ir-radju, kelli ġieli xi drabi anke televiżjoni. Il-bidliet li għaddejt minn ħajti naħseb immaturawni ħafna u iġeluk biex pereżempju dak il-passi kollha li għamilt matul din is-sena minnhom inkun tgħallimt u nipprova li apparti li titgħallem ħafna inti mingħand in-nies. Nipprova naqsmu u nkompli nitgħallem permezz tal-programmi li qed nagħmel bħalissa mingħand telespettaturi u mingħand iż-żgħażagħ li jkolli miegħi wkoll. Qed ħoss in-nuqqas imma tal-programmi ta' billejl li inti tant kont assoċjat ukoll magħhom. Inħoss in-nuqqas, jiġifieri nixtieq li kieku għandi ċans, kieku l-ġurata kienet 48 siegħa nipprova ndaħħal l-islot x'imkien li nagħmel il-programm. Ifimni, kien parti minni 16-il sena fuq ir-radju matul il-lejl li tħossu u kien parti minn ħajti, jiena is-semja li kienu jisimgħuni dak iż-żmien, nimmissihom ħafna li jkollok ċertu feedback mingħand in-nies li jkunu qegħdin jisimgħu kieċ jemplulek, jgħidulek grazzi. Ma tkunx qed tistenna kollox imma pereżempju li ġieli filgħodu qiegħed x'imkien u tiltaqa' Manni sejdu lek proset, grazzi, kieku taf kem samajt inna kumpanija, tkun xi ħaġa verament sabiħa. Ekku, dan it-tip ta' respons inti għadek tiltaqa' miegħu sal-ġurnata tal-lum. U għadek is-sib nies li jgħidu lek għalfejn waqaft inti mir-radju. Fil-fatt inti ma waqaft, għax żammejt, naf li żammejt ukoll programm għax nagħmluh fil-fatt wara xulxin fuq stazzjon tar-radju ukoll lokali, popolari u żammejt ukoll tradizzjoni bħalma kont bdejt lura 16-il sena ilu ta' mużika Maltija flimkien ma' Renato. Ekku, eżatt, jiena bdejt 17. Għax dejjem ta' 17, issa 1997, iż-żmien jgħaddi u ma jistenna l-ħadd. Kont bdejt permezz tal-kantant Renato minn hawnhekk insellimlu wkoll li kien Renato li fetaħ li itri għall-midja u grazzi wkoll minn hawnhekk insellem li Rea Zoppardi li ovvjament imbagħad kien wera l-fiduċja fija biex bdejt nagħmel il-programmi u meta niftakar darba kif bdejt il-programmi jiena kienet vera b'kombinazzjoni xi kultant l-affarijiet vera jiġu b'kombinazzjoni. Niftakar kont qiegħed hemmhekk matul il-lejl konna nkunu ħafna żgħażagħ u kien hemm preżentatur li għal xi raġuni ma setax jiġi. U kien hemm Rea Zoppardi għal illum ħadd tagħmel programm inti live, immaġina ma tkunx preparat. U niftakar 5 minuti qabel ma jibda il-programm ritt immut, ġifieri dak il-ħin ritt immut letteralment. U l-ewwel kanzunetta li kont daqqiet kienet ta' George Michael, Ladies and Gentlemen. U niftakar jibsomma nilqagħkom iż-semmija tagħna u hekk matul dal-programm. U niftakar kont ħadżball flok għad-gentleman, għad-gentleman, ħassajt it-tewara. ħassajt it-tewara. U ma taġġi li kont iddu anka ħafna wara. Għaxaw minn għinħos ċertu klim bit-tewara. U ma kħat niftakar ġewaxi. Indonajt, indonajt. Li mbat li niftakar ħafna. Għinti korreġejtu l-izbara, ma nipa jera fetti. Korreġejtu, ma dak ħimpliċitament. U li bqajt niftakar, jek ma taġġi li ndoqqa, jgħabad nidda. Najt l-ewwel iżball li għamilt biex xandira parti ħafna iżball.
jizbali li għamiltu kol. Li ġru għara. Ma jizbali għax, min ma jgħamil xejn. Lekin ħob nejda. Importanti li min l-izbal ma tibqax t-repetiħu. U importanti li t-tallem minn kull izbal li nkunu għedin namlu. Interessanti, l-inti bħal Renato kol. Kont tgħix bil-lejl u jekk tikilla għal inti terġa' tibda tgħix ta' bil-lejl fil-fatt għalhekk għalhekk kienu faċli programmi ta' bil-lejl fuq ir-radju. U inti nistgħu ngħidu minn sewwa jgħid Malti, ix-xemx minn filgħodu turika għax inti kont żgħir, kont murt qajjem il-ġenituri tiegħek biex joħorġu gdawra bil-lejl waqt li daw ikunu reqdin. Kienha nselbi logħba dawrek il-mama u l-papa. Kellhom problema kbira bija. Jiena kif kien jasal il-lejl jidlam il-papa kien ikollu problema li jrid joqgħod joħroġni xi sija ta' filgħodhom u minn werżaq. Nikbi, kemm jgħidu lill-mama u anke l-papa, inqu u jrid joħodni dawra bil-fors. Ġifieri ta' kull lejl kien jasal il-ħin li jrid bil-fors joħodni dawra. Minn hemm kienet għat-turik. Eżatt, li hemm xi ħaġa li jiena bniedem ma nafx jekk ma kontx xi farfetta billi. Vampir. Vampir. U anyway, eżatt, ma tkunx inħobbu. Żmien ta' tal-Halloween. Għalejlek, għaliex aħna nista' l-medja ngħaddu wkoll minn ħafna momenti ta' gossip ukoll. Eżatt, eżatt. Nissemmi għom jgħom telespettaturi u jisimaw tarf ta' informazzjoni u mill-ewwel jiftħu storja fuqha. Dan l-aħħar kienet qed tiġi l-aħbar li Rodrik iżewweġ u għalhekk ħarġet l-aħbar u għalhekk qed juża l-kunjom Rodrik Azzopardi Custo. Jiena ma nafx kif dawru hekk għax jien ma naf l-ebda raġel li jbiddel kunjom mhux ikun iżewweġ. Imma b'xi mod ħarġet hekk fil-medja jew kellha fost in-nies. Tispjegana minn fejn ġiet il-Custo ma kunjom u kinti li kulħadd kien jaf bħal Rodrik Azzopardi f'daqqa waħda se nirana fuq Rodrik Azzopardi Custo. Ekku, il-raġuni li daħlet Custo jiena meta biddil tanka x-xogħol tiegħi kif qatt tajjeb inti meta mor tax-xogħol klerikali imbagħad kien ħareġ ovvjament it-tieni kuljum li ma tantx kont nuża daqshekk. Jiena kont ġibt il-kuljum il-mama tiegħi xebba kuljum ma' Custo. Minn hemm ġie. U kont ta' 18-il sena kont ġibt il-kuljum tal-mama tiegħi bħala bil-beril. Eżatt, fuq l-ID card u ovvjament mbagħad bdejt nużah, kont nużah ġas biex niffirmawk, ma kontx nużah fuq il-medja. U mbagħad ir-raġuni li ġara għaw persuna li qed ma' ġembi li bdejt nużah. Bis-saħħa ta' Deo Grek. Jortort ta' Deo Grek. Li konti kun fil-program, kont najta kif qed nara Rodrik Azzopardi Custo. Ħirġa fil-kredit. Ħirġa fil-kredit. Mbagħad dit titħol kulħadd beda jgħidli wej jibda daħħal Custo. Mbagħad iddeċidejt li mill-lejl għan-nar jidħol Custo. Ekku. Meta żew biex tgħid niġuvni. Għandu available. Meta saqsejtek ukoll dwar l-awards, inti qed li it-trofej jiena ma nfittixhomx, jiena l-isbaħ trofew għalija huwa r-respons tal-pubbliku. U minn hawnhekk nixtieq li nieħdu dan respons biex nirringrazzjaw il-pubbliku li segwik tul dawn 17-il sena. Eżatt, eżatt. Huwa ifimni, l-award huwa sabiħ, ma naħseb l-isbaħ award li kif għatlek ukoll huwa telespettaturi, issemmi hekk aħna ma jkollniex lilhom li jseguna jtuna support. Kieku aħna niġu hawnhekk qegħdin niġu għal xejn. Da bħal kantanti, kantant meta jkunu festival, televoting, jew inkella jgħidulhom proset tal-kanzunetta. Aħna minnar il-pubbliku li jkun qiegħed isegwina m'aħna xejn, ġifieri tista' tuħu l-award kemm tieħu, mek ma jkollok xi support li nies li għandek differenza bej persuna li tammirak jew persuna li ssir tħobbok. Jekk inti tidħol fid-djar tan-nies u li jsiru jħobbuk jħossuk li inti partu minnhom, hemm diġà għandek mhux award wieħed, imma għandek award ta' ħafna nies li juruk l-apprezzament ta' dak li tkun qed tagħmel. U għaw Malta huwa importanti naħseb orajt tarawn hawnhekk wara l-kamera, wara l-mikrofonu, imma u importanti ħafna s-support ta' dak li qed isegwina. Mhux faċli biex inkunu fil-medja jiena għamilt 16-il sena fil-medja li naħdem lejlu nar. Ma tkunx faċli, forsi ħafna jaħsbu għalli faċli, mhijiex faċli, mhijiex lajxin tiegħek li ħataqla lajxin tiegħek ta' kuljum, għax ħafna drabi tispiċċa toħroġ il-fluss mill-buttija jiġifieri għax tkun verament tħobb dak li qed tagħmel. U importanti li is-support tal-pubbliku Malti Wawċi huwa importanti biex aħna nkomplu mixin dak li nkunu qegħdin nagħmlu. Ekku. U kif bdiet l-idea ta' VS? VS kien baby. Huwa chef living ukoll għax din saqsu hekk ħafna intiri. Eżatt, eżatt. Jiena r-radju li kont nagħmel għal dawn l-aħħar 17-il sena bqajt forsi ħafna ħaltu Rodrik bħala Rodrik. Jiena għaliex chef living huwa stazzjon li oppożittiv ħafna. Huwa stazzjon żagħżugħ. Stazzjon li meta kont insegwih minn dar, kont ngħid nixtieq inkun parti minn dawn il-preżentaturi ta' F Living għalxiex għax jiena meta bdejt jiena fix-xandir konna familja żgħira. U dak huwa sabiħ meta tibda taqsam l-idejat flimkien.
U għal iġvijes u l-program ta' diskussjoni kienet ħolma li xtaqt li namela 3 snin ilu. Għawnek sibt il-bib miftuħ fuq il-televizjoni li ovvjament stajt namlu grazzi għal Karl u anka Romina u grazzi għal ukoll is-support u anka Lendru u diversi oħrajn. It-tim li għanna hawnhekk għandna l-Manuel, il-Daniel, il-Jordi. Nirgrazzja l-tim kollu, fil-fatt grazzi għal ukoll semmejnihom kollha dan huwa l-issa skru fil-fatt li aħna wkoll naqsmu flimkien hawnhekk. Kemm fil-programm żisrebbi ta' ngħid ukoll fil-programm VS għandna l-istess tim hawnhekk. U nies li ħdu għost naħdmu maħħom, għalix professjonali ħafna f'xogħolhom, imma nis rilazzati, mux nis li mlew ħafna stress. U jiena dik dejjem fittix tanka fil-programmi li nagħmel. Eżatt, ma kinitx ħankun onest, ma kinitx faċli għalli anka bħala prezentatur fuq televizjoni għalkemm kont xi ftit imma co-prezent. Ma min ngħidu għadija nien nisma' ħafna nies u jkolli ħafna kummenti tan-nies. Kif pereżempju waqaftu minn stazzjoni sa qegħdin tagħmlu programm ieħor. Fil-lat tiegħek ikolli ngħidha din ma tistax tieqaf minn stazzjon meta inti qatt ma kellek xi ħaġa hemmhekk. Inti dan fil-fatt kien l-ewwel proġett televiżiv tiegħek li inti l-producer u preżentatur tiegħu. U għalhekk grazzi lil F Living li emlu wkoll fil-proposta li inti tfajt wara kollox u mill-ewwel dawk il-go-ahead jgħammex. Eżatt, u mill-ewwel prime time ikun. Mill-ewwel prime time meta kienu qalu li l-idea ta' prime time ħadd qata' ħankun onest għax bdejt ngħid bħal speċi. Meta kont fuq il-televizjoni. Eżatt, kont beżan ħafna li kont bħala co-presenter f'affarijiet żgħar fuq il-televizjoni. Produzzjoni kont co-production, jiġifieri affarijiet żgħar ukoll. Li tmur bħala preżentatur u bħala producer xi ħaġa ġdida ma tkunx daqshekk faċli. Forsi bid-dar tajt kemm hu faċli ma tkunx hemm ħafna preparamenti. Minnaħa tiegħi nixtieq ukoll infaħħar ukoll il-preparazzjoni li għandkom u anke teamwork li hemm bejnek ukoll u bejn Andru Zara li qed jippreparaw ukoll ir-riċerka. Il-ġimgħa li għaddiet kont qed insegwi ukoll bħalma nsegwi kull ġimgħa jkolli ngħidlek u kellek lil-ira losko. Anka Zaza, ħew it-tim li għandek fil-programm u minn hawnhekk ukoll insellem lil Dominik u lil Ina Robinic ukoll li aħna naqsmuhom ukoll bħala parti mill-kru tagħna ukoll dawk li jgħinu naqra fid-dehra flirtukom hawn nirringrazzjhom it-tnejn li huma. Qed ikollok nies li huma preparati ħafna fis-suġġett u meta jitkellmu bis-sens. Dan mhux l-importanti li titkellem, imma xtejt. U fil-programm tiegħek ippermettili ngħidilek, qed nara li hemm ħafna sens minn daw iż-żgħażagħ. Jidhru li mhux kulħadd hija l-aqwa li nimla l-istudio, imma jidhru li huma magħżula apposta ċertu background. Li nemmen ni meta ġejt hawnhekk bl-idea tal-programm VS kienet l-idea biex il-kwantità imma il-kwalità li aħna rridu nofru li telespettatur. Il-telespettatur huwa intelligenti biżejjed biex jarafhom. Eżatt, li jarafhom li dak li nkun qegħdin niddiskutu. Jiena meta kienet l-idea ftit żgħażagħ imma qed intuhom ċans u dan il-programm huwa verament li qed intuhom ċans li jitkellmu, jgħidu dak kif jaħsbuha. Flimkien ukoll ma' esperti semmejt lil-Ira Rosco u kelli lil Angela Coleiro, kien hemm Mariella Blackman ukoll. U hemm ħafna u ħafna sa jannar l-esperti li ħajkonna diġa huma lesti, aħna soġġetti huma lesti, jista' jkun li forsi għal xi raġuni oħra nbidlu mis-suġġett tagħna u għandi ħafna. Dak sabiħ. Ekku, eżatt, jiġifieri. Fadilna żewġ minuti biss għal il-loqta din l-intervista u fadalli żewġ mistoqsijiet importanti ħafna ma nixtieqx nefithom. Imma nixtieq ukoll tweġiba fil-konċiżi fil-qosor konċiżi. Barack Obama għaliex tixtieq tiltaqa' miegħu? Barack Obama għaliex niltaqa' miegħu? Barack Obama kienet naħseb ħolma li għall-Amerikani mhux għall-Amerikani biss, għad-dinja kollha saret realtà. Niltaqa' miegħu għax kien persuna li forsi meta ħareġ Barack Obama peress li huwa persuna ta' kulur skura, kien jgħidu mhix faċli li persuna ta' kulur skura li tkun president tal-Amerika. U naħseb kieku jgħidu ħafna, kieku jkolli ċans li niltaqa' miegħu waħda li mill-mistoqsijiet li tkun. Kieku ngħidlu kif ħassejtek li l-Amerika, l-maġġoranza tal-Amerikani taw il-fiduċja lilek bħala President tal-Amerika. Il-ħolma. I have a dream, sakru, li saret ukoll. Li meta nkomru lura fl-istorja, l-Amerikani nis li huma ta' ġilda kulur skura, irnexxielhom ovvjament dak li ħadmu tant għalih. Eżatt. U l-mistoqsija l-oħra li kelli kienet inti dal-aħħar qed ninnotak anke fuq Facebook li sejtu tislittella qed tuża ħafna l-frażi aħna qegħdin ngħixu ħolma. Ekku.
jina xej ma norbot miegħi permanenti. U xej mu permanenti. Eżatt, jina nemmen li fil-ħajja jinkol filgħodu mal-inqum li ħaġa li ngħidu bambi dejjem żomni saqajja mal-art. Nemmen li l-ħajja huwa xej permanenti, kollox huwa temporanju, jina l-lum qiegħed hawnhekk jista' jkun għada qiegħed post ieħor. Jien m'idux kont qiegħed ġol karozza tiegħi u kont qiegħed ġo post partikolari għad kos għad tliet snin ilu kienet xi ħaġa differenti, ġifieri l-affarijiet huma inti minn xi tkun għaddej fil-ħajja tiegħek huwa kollox temporanju, m'hemm xejn li huwa permanenti. U naħseb dak huwa.